Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu li mħabba tal-la missierna u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Nitolbu. Misser Qaddis, aħna nemmnu li ibnek Ġesu jinsab preżenti ħaj f'nofsna. Ħallina narfu l-preżenza tiegħu u fuq kollox għatina l-grazzja li aħna nitħarġu sabiex nilqgħu is-senjali tal-preżenza ħajja tiegħu fil-komunità tal-fidi tagħna. Dewwaqna l-Ispirtu tiegħu illi jagħtina l-ħila nelbu l-mewt fil-ħajja tagħna u nidħlu f'komunjoni ta' ħajja ma' ħutna ħalli l-Knisja tisseddaq fi sliem u tassew tkun il-poplu tiegħek moni bl-imħabba bla istijek fi Kristu Ġesu sabiex mill-imħabba ta' bejnietna aħna nintarfu tassew bħala awliedek. Dan kollu nitolbuh permezz ta' Ġesu li miegħek u mal-Ispirtu Santu jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxiepli kienu flimkien imbeżża mill-lut, bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom: Isliem għalikom. Kif qal hekk urihom idejh u ġenbu. Id-dixxiepli ferħu meta raw lill-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Isliem għalikom. Kif il-Missier bat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Kif qal hekk, nefaħ fuqhom u qalilhom: Ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubithom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax, jgħidulu it-Tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxiepli l-oħra qalulu: Rajna lill-mulej. Iżda hu qalilhom: Jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħx sebej fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 ijiem wara, id-dixxiepli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, qgħad f'nofshom u qalilhom: Isliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas: Ġib sebek hawn u wara idejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu: Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu: Emmint għax rajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxiepli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temmnu li Ġesu hu il-Messija l-Iben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Uniti
Il-Knisja illum f'dan il-ħadd it-tieni ħadd tal-Għid, il-ħadd li jagħlaq l-ottava it-tmien tiem tal-Għid toffrilna dan il-Vanġelu hekk sabiħ illi huwa mill-iktar adattat ġala darba parti minn rakkonta din is-silta isseħħ propju 8 tiem wara. Il-Vanġelu s-silta hija maqsuma biex ngħidu hekk f'erba' partijiet. L-ewwel parti jisseħħ ħadd il-Għid fil-għaxija fejn Ġesu jagħmel l-ewwel manifestazzjoni tiegħu lid-dixxiepli skont San Ġwan. Infakkarkom ftit illi fil-kapitlu 20 San Ġwan l-ewwel jippreżenta l-iskoperta li tagħmel Marja ta' Magdala tal-qabar vojt, imbagħad tmur tiġri biex tinforma lil Pietru u lid-dixxieplu li Ġesu kien iħobb u dawn imorru sabiex jaraw dak li kienet qaltilhom Marja ta' Magdala. Imbagħad għandna l-laqgħa ta' Marja ta' Magdala ma' Ġesu illi taħsbu li huwa il-ġennien imma mbagħad taraf illi huwa l-imgħallem ir-rabbuni. Imbagħad tiġi propju din is-silta. Fil-bidu tagħha Ġesu illi jagħmel lilu nnifsu preżenti li 12 li kienu miġbura imbeżża mill-lut. Eventwalment għandna il-kunsiderazzjoni tal-fatt li Tomas ma kienx magħhom dakinhar tal-ewwel jum fil-għaxija. Biex eventwalment 8 tiem wara din id-darba Ġesu jerġa' jagħmel lilu nnifsu preżenti u hemmhekk għandna lil Tomas magħhom. Imbagħad is-silta tagħlaq b'dik li aħna nqisuha bħala l-ewwel konklużjoni tal-Vanġelu ta' San Ġwan. L-aħħar ftit vrus illi smajna ta' din is-silta hija nota biografika illi l-awtur tal-Vanġelu jdaħħal biex jikkonkludi il-kitba tal-Vanġelu tiegħu. Eventwalment jiżdied kapitlu ieħor il-kapitlu 21 ma dana kollu din il-konklużjoni baqgħet fl-aħħar tal-kapitlu 20. U għaldaqstant din is-silta kif kont qed ngħid hija l-aktar adattata għal dan il-jum, it-8 jum fuq l-Għid, għaliex il-qalba tagħha il-parti l-aktar importanti sseħħ bħallum 8 tiem fuq l-Għid. U fuq kollox din is-silta hija tant importanti għaliex għandna il-proklamazzjoni, għandna l-istqarrija tal-fidi fil-verità tal-qawmien min-naħa ta' Tomas, mulej tiegħi u Alla tiegħi, l-ogħla espressjoni, l-ogħla stqarrija ta' fidi fit-Testament il-ġdid kollu. Niftakru illi l-interess tal-Knisja tal-bidu ma kienx tant illi taddilna u li tikteb ir-rakkonti tal-qawmien tad-deriet, imma pjuttost illi taddilna l-istqarrija tal-fidi, dak li l-Knisja kienet tistqar fuq Ġesu. Allura hawnhekk għandna stqarrija ta' fidi profonda mill-aktar bikrija, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Semmejtilkom il-fatt illi f'dan il-kapitlu San Ġwan jippreżentalna il-qabar vojt u miftuħ, l-esperjenza li tgħaddi minna Marja ta' Magdala, l-esperjenza li jgħaddu minna Pietru u d-dixxieplu il-maħbub, eventwalment nerġgħu l-esperjenza l-laqgħa li tagħmel Marja ta' Magdala u issa dawn id-dixxiepli f'dawn iż-żewġ manifestazzjonijiet. Interessanti ħafna li San Ġwan juża ħafna il-verb tara. Issa bil-Griek il-verb tara hemm diversi modi ta' kif tesprimih. San Ġwan jażel il-verb orao
Seta' uża l-verb lepo, jew teoreo, jew verbi oħrajn, ginosko, imma San Ġwan għandu preferenza għal dan il-verb. Għaliex huwa verb illi jesprimi illi wieħed mhux biss jara, imma jippenetra, il-ħarsa tippenetra is-sigriet, dak li hemm li hemm minn dak li inti qed tara b'mod immedjat. U għaldaqstant dan il-verb huwa użat minn San Ġwan partikolarment marbut mal-verb temmen. San Ġwan jippreferi din il-koppja ta' verbi tara u temmen. Juża minn tal-inqas 7 darbiet, 3 minnhom f'din is-silta tal-Vanġelu tal-lum. U allura l-attenzjoni tagħna sejra tkun fuq dawn iż-żewġ verbi tara u temmen. X'inhi r-relazzjoni ta' bejniethom? Xi qed jifhem biha San Ġwan? Sa fejn aħna għandna naslu f'dak li aħna naraw? U fejn tibda mbagħad il-fidi li jiena nemmen? U li jiena nemmen jiddependi fuq dak li jiena nara? U dak li jiena nemmen jeskludi li qatt jien xi darba nara? San Ġwan hija ħafna l-qalbu nerġa' ngħid ir-relazzjoni bejn dawn iż-żewġ verbi tara u temmen. Nista' ngħid diġà sa mill-bidu illi aħna ħadd minna ma kellu x-xorti li jara. Ħadd minna ma kellu x-xorti ta' Marja ta' Magdala, ħadd minna ma kellu x-xorti ta' Pietru u tad-dixxieplu l-maħbub illi raw il-faxex qiegħda. Jiġifieri il-mod ta' kif kienu fil-qabar kienu jiġdu lil ġisem ta' Ġesu li kien imkebbeb fihom, issiġillat fihom, ħareġ mingħajr ma ħadthom, kienu qiegħda. Għaldaqstant kien sinjal li verament il-ġisem mejjed ta' Ġesu daħal f'ħajja ġdida. Lanqas konna bħal Tumas li kellna x-xorti naraw il-pjagi ta' Ġesu. Għaldaqstant is-silta tal-Vanġelu tolqotna mill-qrib. Aħna li ħafna drabi infittxu illi jnamlu esperjenza ta' Ġesu permezz tas-sensi tagħna li jiena nara, li jiena mmissu, illi jiena nkun qrib tiegħu, li jiena nisimgħu. Madankollu aħna ninsabu fi stadju ta' knisja fejn aħna maħniex sejjer ikollna x-xorti li naraw. Ġesu innifsu sejjer jistqarraf din is-silta tal-Vanġelu. Ħenjin dawk li ma rawx u hemmnu, dawk huma aħna. Aħna ma rajniex il-qabar vojt, ma rajniex il-faxex qiegħda fil-qabar, ma rajniex lil Kristu bħal maratu Marja ta' Magdala, ma rajniex lil mulej fiċ-ċenaklu li daħal bil-bibien magħluqa, ma rajniex il-pjagi bħal marhom Tumas. Madankollu aħna mistednin nagħtu l-fiduċja tagħna lill-kelma illi ġiet moddija lilna minn ta' qabilna. San Pawl fl-ittra lir-Rumani jgħid il-fidi mis-smieħ u s-smieħ tal-kelma tagħna. Aħna għandna fidi kif nistqarru fil-kredu apostolika. Aħna noqogħdu fuq dak li għaddewlna l-apostli. Il-kelma tradizzjoni mhix folklor imma tradire dak li għaddew minn ġenerazzjoni għall-oħra. L-ewwel ġenerazzjoni li kellha x-xorti li tara bajnejja interpretat dak li rat u għadditilna din l-aħbar. U aħna nagħtu l-fiduċja tagħna lil din il-kelma, lil din l-aħbar. U ġala darba aħna nemnu imbagħad naslu wkoll biex naraw sinjali ta' din il-ġrajja tal-qawmien fil-ħajja tagħna. Imma fil-każ tagħna aħna mistednin li nemnu. Imbagħad wara nistgħu naraw. Mhux kif ġralu Tomas, l-ewwel fittex li jara sabiex ikun jista' jemmen. Ħanimxu pass pass ma' din is-silta tal-Vanġelu sabiex infissru dak illi għaddej. L-ewwel nett dakinhar fil-għaxija.
Il-Knisja sa mill-bidu, il-komunità ta' dawk li jemnu għarfet illi wara il-jum tas-Sibt għandha tinġabar flimkien għaliex xemnet li l-mulej sejjer jagħmel lilu nnifsu preżenti għalihom fl-ewwel jum tal-ġimgħa. Kienet saret biex ngħidu hekk parti mill-karattru ta' Ġesu. Kienet biex ngħidu hekk laqta tal-personalità tiegħu li ju jagħmel lilu nnifsu preżenti għalihom fl-ewwel jum tal-ġimgħa. Il-jum tal-Ħadd illi huwa il-jum li jagħmlu l-mulej. Il-jum tal-Ħadd illi huwa l-ewwel ġid essenzjali, neċessarju, assolut għall-komunità ta' dawk li jemmnu. Mingħajr il-jum tal-Ħadd, il-fidi tal-komunità tiddajjef u tispiċċa. Imma l-ewwel jum tal-ġimgħa jiġbor il-komunità ta' dawk li jemmnu sabiex nerġa' ngħid Ġesu jiġi f'kuntatt magħhom, jagħmel lilu nnifsu preżenti għalihom. Din kienet xi ħaġa li l-Knisja, il-komunità ta' dawk li jemmnu, żammet sa mill-bidunet. Fuq is-7 ijiem tal-ġimgħa, kull 8 ijiem il-komunità kienet tinġabar sabiex iġġarrab il-preżenza ħajja tiegħu. Eventwalment wara iż-żmien bdiet ukoll tiġi ċċelebrata l-Ewkaristija illi hija t-tifkira ħajja tiegħu fost dawk illi jemmnu. San Ġwan jgħidilna li d-dixxiepli kienu imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa. L-ewwel qabża, l-ewwel differenza li sejjer jagħmel Ġesu hija din li sejjer jaqlaħħom minn fejn huma mitfuna mill-qabar tal-biża', mill-qabar tal-falliment tagħhom, mill-qabar tal-konfużjoni li jinsabu fija u sejjer jagħtihom il-ferħ u lena fil-qalb tagħhom. Għaliex huma konfużi, għaliex huma mbeżża? Ċertament huma mbeżża għaliex kienu qegħdin jistennew illi l-istess tmiem traġiku ta' Ġesu kien sejjer ikun id-destin tagħhom, imma aktar minn hekk kienu mbeżża għaliex ġala darba filgħodu Pietru id-dixxieplu l-maħbub, grazzi għall-intervent ta' Marija ta' Magdala, kienu waslulhom l-aħbar illi l-mulej huwa ħaj. Dan kien ifisser li kull ma qal il-mulej huwa minnu. U huma kienu għadhom qegħdin isibuha bitqila jemmnu kull ma qal il-mulej. Id-diffikultà tagħhom issa li Ġesu bħal dunnhom kienu qegħdin ftit jammettu li rxoxta kienet ar minn qatt qabel. Għaliex? Għaliex issa li Ġesu miet. U rxoxta ifisser li il-qawmien kien qed jagħti qawwa lil kull kelma, lil kull ġest illi wettaq Ġesu. Dak kollu li jagħmel Ġesu taħtu moħbi kien hemm il-verità li huwa kien id-divin. Huma kienu qegħdin jittamaw illi dak li qal Ġesu sejjer jgħaddi minn għalihom ħelu ħelu u jintesa' għax ma kienx komdu għalihom għal widnejhom. Madankollu l-qawmien kien qed jiċċertifika li dak li qal Ġesu huwa l-uniku illi sejjer jiggarantixxi l-vera ħajja lill-bniedem. U allura kienu mbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa. Ġie Ġesu u qgħad f'nofshom. Manna mkien imniżżel li Ġesu jidher, imma Ġesu jagħmel lilu nnifsu preżenti. Hija xi ħaġa kbira illi Ġesu jżomm il-kelma tiegħu, jżomm il-weda tiegħu ma ħallikomx il-tiema nerġa' niġi għandkom. Fil-fatt id-dixxiepli jifirħu għaliex indunaw li l-kelma li kien qalilhom Ġesu li jerġa' jiġi għandhom żamma. Ġesu kien qiegħed iwettaq b'fedeltà il-weda li kien għamlilhom. Għaldaqstant huma jifirħu. Post Ġesu mhuwiex quddiem imma huwa f'nofshom.
Dan ifisser illi Ġesu iħobbhom il-kol indaqs. Ġala darba jinsab fin-nofs, ħadd ma jista' jgħid jiena eqreb jew jien aktar imbiet. Ġesu huwa fin-nofs u kulħadd idur miegħu. Għaliex Ġesu l-iskop tal-preżenza tiegħu mhux biex jieħu xi ħaġa minn għandna, imma biex isawwab il-qawwa tal-qawmin tiegħu, partikolarment l-ispirtu tiegħu kif sejjer jistqar. Sejjer jagħti l-ispirtu ta' mħabbtu lil kulħadd b'mod uniku. M'hemmx dawk li huma tal-ewwel u allura huma ippreferuti, jew hemm dawk li huma nqas ippreferuti u allura huma tal-aħħar, kollha huma ndaqs quddiem din l-imħabba kbira ta' Ġesu. Dan kollu li qed ngħid għandu jdawwal anke l-mod ta' kif aħna nieħdu sehem fil-liturġija. Għax ċertament meta San Ġwanni qed jikteb dan ir-rakkont għandu wara spallejh esperjenza ta' knisja li kull nhar ta' Ħadd kienet tiċċelebra l-Ewkaristija u jġarrab dan kollu. Kull min kien jieħu sehem fl-Ewkaristija kien iħossu mill-ħuq mill-imħabba ta' Alla, kien iħossu mimli sa xfar bl-imħabba ta' Alla. Ħadd ma seta' jgħid jiena mort u ħadd xejn miegħi. Imma kull min kien jinġabar għall-Ewkaristija kien iduq lil Kristu ħaj. Interessanti illi San Ġwan juża l-avverb histemi. Ġesu biex ngħidu hekk għad ħanżejt bil-wifqa f'nofsu. Din hija l-attitudni ta' Ġesu irxuxtat. Nerġgħu insibuha histemi fir-rakkont tad-dixxiepli ta' Emmaus skont l-Evanġelista San Luqa meta jgħidilna illi ġie dan il-proxmu li ma kinux jafu minnu anonimu u għad magħhom, mexa magħhom, histemi, wieqaf magħhom. Anke San Stiefnu fl-Atti tal-Apostli fil-kapitlu 7 meta San Luqa jirrakkonta il-martirju, Stiefnu jgħid li ras mewit miftuħa u ra lil Ġesu fil-lemin tal-missier wieqaf. Anke fl-Apokalissi kapitlu 5 għandna dik id-dera fejn San Ġwan jilmaħ lil ħaruf wieqaf histemi bħal maqtul. Wieqaf bħal maqtul biex jesprimi il-fatt li Ġesu għal imsallab il-ħaruf imsallab wirxuxtat. Anke fil-kapitlu 3 tal-Apokalissi f'waħda mis-seba' itri, l-aħħar waħda l-ittra hemm 7 itri illi l-awtur tal-Apokalissi jindirizza lil 7 knejjes fl-Asja Minuri. Dik tal-Laodiċea tippreżentalna lil Ġesu wieqaf histemi fil-bieb hija taħabbat. Dik l-ikona li tqasmet f'kull dar tad-djoċesi tagħna f'dawn l-aħħar ġimgħat. Ġesu li huwa wieqaf iħabbat. U min jiftaħlu biss minn ġewwa, lil dak Ġesu imbagħad sejjer jippremjah billi jidħol u joqgħod miegħu għall-mejda. U allura din id-deskrizzjoni mhix sempliċement deskrizzjoni Ġesu li kien wieqaf, imma tesprimi lil Kristu rxuxtat wieqaf fuq saqah imqajjem histemi. Ġesu jiftaħ fommhom u jgħidilhom isliem għalikom. Shalom alekem bil-ludi. Kienet it-tislima li bija l-lud kienu iselmu li xulxejn, bħalma aħna nselmu li xulxejn meta niltaqgħu u nagħtu s-saħħa lil xulxejn. Imma f'dan il-każ Ġesu ma kienx jiet sempliċement jagħti tislima, jew sempliċement jiet jagħti awguri xewqa. Imma Ġesu kien jiet jagħti statement, fatt, li issa dak kollu illi huma dejjem xtaqu issa huwa mogħti lilhom. Huma xi xtaqu, l-bniedem xi jixtieq. Il-bniedem jixtieq illi jeleb il-mewt u jkun f'armonija fir-relazzjoni tiegħu miegħu innifsu mal-oħrajn u ma' Alla.
U allura Ġesu jgħidilhom isliem għalikom u jerġa' jtennija f'din is-silta almenu 3 darbiet. Issa tassew għandhom il-ħila meħtieġa biex jirbħu l-mewt, l-ikbar teddida, l-ikbar umiljazzjoni tal-bniedem. Isliem għalikom. Il-qawmin ta' Kristu sejjer jeħles minn taħt is-seta tal-mewt lill-bniedem illi ġala darba jduq il-ħajja jixtieq il-ħajja u l-ħajja biss. U allura Ġesu jagħtihom din l-aħbar, isliem għalikom. Kif għalhekk urihom idejh u ġenbu. Interessanti li din is-silta ddur kollha kemm hi madwar dawn il-pjagi. L-ewwel nett dawn il-pjagi jidentifikaw lil Ġesu. Għaliex Ġesu li msallab, dak Ġesu illi huma l-aħħar fid-difna huwa issa dan Ġesu ħaj quddiem għajnejhom. Il-marki huma il-pjagi, il-feriti huma l-identity markers ta' Ġesu. Imma fuq kollox, dawn il-pjagi huma s-sinjali tal-imħabba tiegħu. L-imħabba ħalliet marka li ma titħassarx fuq Ġesu. U dan ifisser li għal Ġesu l-imħabba kienet għada u tibqa'. Il-pjagi kienu għadhom u jibqgħu f'Ġesu. Ġesu huwa biss u biss imħabba. Ġesu ma jpoġġix wara spallejh il-ġrajja tal-passjoni. L-imħabba tiegħu kienet darba u daqshekk, l-imħabba tiegħu hija xi ħaġa kontinwa. Hekk illi ħadd minna ma jista' qatt jiddubita minn din l-imħabba tiegħu. Hija l-imħabba ta' Ġesu li kienet għada u tibqa' għal kull wieħed kull waħda minna. Dawn il-pjagi li Ġesu qiegħed iġorr. Imma fuq kollox, dawn il-pjagi jesprimu l-misteru tal-qawmien. Għaliex huma il-kawża tal-mewt tiegħu, il-kawża tal-mewt tiegħu, partikolarment dik tal-kustat. Il-pjagi fl-idejn, fir-riġlejn u fuq kollox fil-kustat ta' Ġesu kienu iċ-ċertifikat li huwa għadda mill-mewt. Madankollu issa dawn il-pjagi jidhru f'ġisem ħaj. U hawnhekk huwa l-misteru kollu. Dak li kien il-kawża tal-mewt ta' Ġesu issa huwa il-kawża tal-glorja tiegħu. Huma l-istess raġuni tal-mewt u tal-glorja tiegħu. Fil-mewt tiegħu Ġesu diġà jinsab fil-glorja tiegħu. San Ġwan din jinsista ħafna fuqha tul il-Vanġelu, partikolarment tul ir-rakkont tal-passjoni kollu. Tantu hekk illi meta jiġi biex jiddeskrivi il-mewt ta' Ġesu jgħidilna xi ħaġa tremenda li forsi laqqas aħna maħna konvinti tant minna li Ġesu miet mhux b'mod passiv, imma Ġesu fil-mument tal-mewt tiegħu imut jagħmel il-handover paredoken to pneuma, jagħti lilna, jitrasmettilna, jagħmel il-kunsenja tal-Ispirtu tiegħu. Il-mewt tiegħu hija ħajja, il-mewt tiegħu hija attiva, il-mewt tiegħu mhux jtaħtfu imma hu isaltan fija. Dan hu li jgħid San Ġwan, jgħid li Ġesu rat l-Ispirtu, għamel il-handover tal-Ispirtu tiegħu lil min? Lill-Missier biex il-Missier imbagħad jgħaddih fuqna. U allura dan il-misteru kbir, Kristu huwa ħaj, Kristu huwa imqajjem diġà fil-passjoni tiegħu. Il-pjagi huma sinjali tal-mewt u sinjali tal-glorja. U dan kien is-sinjal kbir illi kien qed jagħtihom. Id-dixxiepli ferħu meta raw lil mulej. Bir-raġun
il-biża' iċċedi posta u ftit ftejt id-dixxiepli sejrin jaqdu flimkien ix-xena kollha. Sejrin ftit ftejt jibdew jagħtu l-fiduċja sħiħa tagħhom lil Ġesu. Li inti temmen ifisser illi inti tagħti l-fiduċja lil Ġesu. Għandna l-insistenza kif qed qabel ta' San Ġwan fuq il-verb tara. Id-dixxiepli ferħu meta raw lil mulej. Taħt għajnejhom bil-ħila tas-sensi tagħhom jagħmlu esperjenza storika ta' Kristu irxuxtat. Ġesu huwa dak Ġesu ta' qabel, dak Ġesu il-bniedem, imma issa is-sura tiegħu ta' bniedem tinsab f'sura ġdida. Huwa l-istess wieħed ta' qabel imma f'forma ġdida, f'sura ġdida, igglorifikat, bil-bibien magħluqa jidħol u joqgħod f'nofsu. Ovvjament aħna għadna ma ġarrabniex din l-umanità glorjuża ta' Ġesu u allura tista' toħloq diffikultà imma r-rakkonti qed jgħidilna b'mod ċar li dan ma kienx fantażma. Dan verament huwa dak Ġesu ta' qabel. Dawn id-dixxiepli qegħdin jikkontemplaw lil dak Ġesu, dik l-umanità ta' Ġesu illi ma waqfitx mal-mument tal-mewt tiegħu. Imma issa l-umanità ta' Ġesu daħlet f'dimensjoni ta' ħajja ġdida. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom isliem għalikom. Ġesu għal darb'oħra jerġa' jafferma illi issa m'hemm xejn u ħadd xi jżommhom milli tassew jgħixu l-ħajja fil-milja tagħha. Kif il-Missier bat lili, mela l-Missier bat lil Ġesu. Ġesu għal-ewwel apostlu, jintuża l-verb apostello. Ġesu għal-ewwel apostol, mibgħut tal-Missier, Ġesu għal-ewwel missjonarju. L-oriġini ta' dak kollu illi jagħmel Ġesu l-er il-bidu jinsab falla l-Missier. Kif il-Missier bat lili, hekk jien nibat lilkom. Dak illi twettaq f'Ġesu skont il-pjan tal-Missier, Ġesu qed jassigurana li sejjer jitwettaq f'kull wieħed minnha. Daqskemm Ġesu huwa iben u stmatta iben mill-Missier, hekk ukoll aħna stmati tawliet mill-Missier u sejjer jibatna. Hekk jien nibat lilkom. Il-missjoni ta' Ġesu kienet missjoni illi jagħti l-ħajja lill-bniedem. U hekk hija l-missjoni tagħna. Illi aħna indewqu lill-bniedem il-vera ħajja. Li tkun dixxieplu ta' Kristu mhux biżżejjed li tkun dixxieplu għalik innifsek. Imma inti dixxieplu ta' Kristu u qed terfa' fuqek responsabbiltà fil-konfront tal-oħrajn, inti mibgħut bħal Ġesu. Kif għalhekk nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispirtu Santu. L-ewwel nett tal-San Ġwan b'differenza minn San Luqa, l-Ispirtu Sant ma jinżilx 50 ġurnata wara l-Eid. Imma il-Pentekoste diġà tinsab fil-mument tal-mewt ta' Ġesu, kif diġà fis-sirt. Ġesu jrott l-Ispirtu. U f'dan il-waqt Ġesu sejjer jagħti dan l-Ispirtu li issa mhuwiex aktar imxekkel minn dak li huwa materjali, mhuwiex aktar maqful fi żmien, mhuwiex aktar marbut u mjassar ma' post. Immissa dal-Ispirtu ta' Ġesu sejjer jiġi moti lil dawk illi huma lesti li jilqgħuh. Kif għalhekk nefaħ fuqhom. L-ewwel darba li aħna niltaqgħu ma' dan il-verb huwa fil-ktieb tal-Ġenesi. Meta l-awtur jgħidilna illi Alla bil-kelma tiegħu għamel il-ħolqien. Il-kelma ta' Alla kienet setana, u Alla tkellem u Alla wetta għamel, sar. Imma x'inġi għal-bniedem, sawwar il-bniedem, għamel statwa mit-tafal
u ma kienx biżżejjed il-kelma tiegħu biex jagħti l-ħajja lil dan il-pastur tat-tafal li jagħmel. Fil-każ tal-bniedem nefaħlu f'imnifsejh in-nifs tal-ħajja. Ma kienx biżżejjed il-kelma, kien hemm bżonn in-nifs, kien hemm bżonn l-Ispirtu ta' Alla. Dan jerġa' jidher anke fil-ktieb ta' Slati, l-ewwel ktieb ta' Slati, meta Elija il-profeta jonfoħ għal 3 darbiet fuq it-tifel tal-armla ta' Sarefta li kien mejjed. U dan iqum jirxoxta. U allura f'dan il-waqt Ġesu nefaħ fuqhom qiegħed jagħtihom il-ħajja l-ġdida. Mhux dik il-ħajja iddeterminata mit-taħbit tal-qalb, min-nifs, mill-ħajja fiżika, imma jagħtihom kwalità ta' ħajja oħra. Sejjer jagħtihom il-ħajja ta' dejjem li mhuwiex għaj l-ispirtu tiegħu, in-nifs tiegħu, l-imħabba tiegħu, il-ħila tal-imħabba tiegħu. Sejjer jonfoħ fuqhom u jagħtihom ħajja oħra li hemm il-ħajja fiżika. Biex anke jekk hemm il-darba l-ħajja fiżika tagħhom qatt xi darba tintemm, imma huma jgħixu għal dejjem f'din il-ħajja l-ġdida tal-Ispirtu. Ħafna drabi aħna nippostiċipaw il-qawmien għal wara mewtna. Imma il-fidi Kristjana temmen bisħieħ, aħna nemmnu bisħieħ, illi aħna diġà irxuxtati sa minn issa. Mhux biss wara mewtna, imma sa minn issa għandna ġewwa fina ħajja li ma tmut qatt. ċoħe illi aħna nistgħu ngħixu l-imħabba b'tali mod u manjiera illi aħna nħadnu l-istess doża ta' mħabba bħal Ġesu u ħajjitna bħal dik ta' Ġesu anke meta iġġarrab il-mumenti tal-imwiet, xorta ma tibqax imjassra fil-mewt. Aħna fil-ħajja ħafna drabi għandna għażla meta jaslulna s-sejħat tal-imħabba jew nirreżistu. U allura ħafna drabi ngħixu l-imħabba bħala kundanna. Jew inkella meta jaslulna s-sejħat tal-imħabba ngħixu l-imħabba bħala offerta sħiħa ta' ħajjitna. Jekk aħna ngħixu l-imħabba bħala offerta sħiħa bil-ħajja kollha tagħna bħal Ġesu, hemmhekk qegħdin insettqu fina din il-ħajja li ma tintemm qatt. U allura l-Ispirtu Santu mhuwiex fantażma, mhuwiex ħamiema, imma l-Ispirtu huwa l-ħila tal-imħabba ta' Ġesu mogħtija lilna biex tenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna biex inħobbu bħalu. Imbagħad Ġesu sejjer ikompli jitkellem fuq l-imħabba u jgħid dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura. Dan il-passejf aħna nsejħulu teoloġiku, nkunu maħfura minn Alla. U dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma minn Alla. Xi fisser Ġesu? L-ewwel nett hawnhekk Ġesu mhux qed jitkellem mill-amministrazzjoni tas-sagrament tal-qrar. Inkunu verament riduttivi jekk aħna inqisu din il-kelma sempliċement għas-saċerdoti li għandhom dan il-ministeru għafdat lilhom illi jamministraw il-maħfra ta' dnubiet. Imma Ġesu qed jitkellem għall-komunità kollha, għall-Knisja. Il-Knisja kollha għandha r-responsabilità li ma tħalli lil ħadd taħt is-seta ta' dnub. Li aħna ngħinu biex kull bniedem jasal biex jilqa' l-maħfra, biex kull bniedem jasal biex jagħti l-maħfra. Hija responsabilità tagħna bħala komunità li titnissel mill-qawmien tal-mulej li ma' qawmien ixandar il-maħfra ta' dnubiet li aħna naħfru u ngħinu lil ħaddieħor jaħfer u ngħinu l-ħaddieħor jasal biex jagħti l-maħfra. Il-maħfra hija stejl qawwi tal-komunità ta' dawk li jemmnu fi Kristu illi turi biċ-ċar li aħna nemmnu li l-qabar tal-mulej huwa miftuħ vojt.
Din hija l-ewwel xena. Imbagħad għandna l-kunsiderazzjoni ta' Tomas li ma kienx preżenti għal din ix-xena. Tomas wieħed mit-12 jgħidulu tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Waħda nistaqsu ma dan Tomas għaliex ma kienx magħhom. Għaliex Ġesu meta għamel lilu nnifsu preżenti ra lil dawn l-appostli ma marax lil Tomas. Fejn huwa Tomas? Tomas diġà għamel id-deċiżjonijiet tiegħu. Diġà Tomas xeħet lil Kristu wara spallejh. Kien qed jgħod lil Tomas kien qed jgħod lil Ġesu bħala persuna tal-istorja. Persuna illi ħallit marka fl-istorja ma daqshekk. Għaliex huwa persuna tal-passat u allura telaq mill-komunità. Għalih ma kienx hemm aktar valur li jibqa' ma' sħabu li jedin ifittxu illi jimmaturaw il-fidi tagħhom f'Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu u hawnhekk jagħtuh l-aħbar rajna il-mulej għal darb'oħra l-insistenza ta' dan il-verb min-naħa ta' San Ġwan horao tara. Jiġifieri ġarrabna esperjenza storika bis-sensi tagħna, bir-raġuni tagħna, bl-umanità tagħna tal-ġrajja tal-qawmien. Il-Ġesu imsallab huwa Ġesu issa ħaj irxuxtat. Iżdu qalilhom u ma kienx kuntent li joqgħod fuq il-kelma tagħhom. Huwa ma kienx lest illi jagħmel att ta' fidi fuq il-kelma moddija lilu. Moddija lilu. Jekk ma narax fidejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħedx sebej fuq il-marka tal-imsiemer u jidi fuq ġenbu, jiena ma nemminx. Ovvjament hawnhekk Tomas qiegħed jitlob l-impossibbli. Il-marki tal-mewt f'ġisem ħaj, imma l-qawmien dak hu li jipprovdilna l-impossibbli li jsir possibbli. U allura jekk hu ħaseb li kien sejjer ipoġġi lil kulħadd daru mal-ħajt fil-fatt ma kienx. Għaliex l-impossibbli li jitlob huwa tassew possibbli fi Kristu ħaj. Dak li Tomas jeskludi, dak hu li jipprovdi Ġesu irxuxtat. Ovvjament dawn il-marki huma il-pjagi fl-idejn, fir-riġlejn u fuq kollox anke fil-kustat, fuq ġenbu, li ma kienx sempliċement ċrita żgħira imma kienet ħofra toqba illi l-lanza ħolqot sewwa fil-kaxxa tas-sider ta' Ġesu illi laqtet mhux biss il-qalb imma wkoll il-pulmun ta' Ġesu u minnhom ħarġu demm u ilma. It-tielet ċena, 8 ijiem wara, Ġesu ifittex illi fit-8 jum jagħmel lilu nnifsu preżenti biex iseddaq fis-slien, jinkoraġġixxi, idakkar bil-ħajja ta' dejjem lil dawk li huma tiegħu. Din hija r-raġuni għalfejn aħna niċċelebraw l-Ewkaristija fil-jum tal-Ħadd. Mhijiex osservanza ta' preċett, imma bżonn min-naħa tiegħu Ġesu jixtieq illi jdakkarna bil-ħajja l-ġdida tal-qawmien. Il-bibien kienu magħluqa imma Ġesu daħal qatt f'nofshom bħal qabel ħistemi u warxuxtat u qalilhom islim għalikom. Imbagħad qal lil Tomas. Ġesu sejjer jipprovdi lil Tomas dak li Tomas ħaseb illi mhux possibbli li jiġi provdut lilu. Ġib sebek hawn wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. 5 imperattivi li Ġesu jagħti lil Tomas. Bl-aqwa wieħed ikun emmen. Ġesu kien qed jipprovdi lil Tomas l-okkażjoni li jikkontempla illi jmur lil hemm minn dak li kien qed jidher. U fil-fatt, Tomas mingħajr ma jpoġġi jdeh fuq dan il-pjagi, ma jidilniex il-Vanġelu, imma wieġeb Tomas u qallu mulej tiegħi u Alla tiegħi.
din l-istqarrija kbira ta' fidi, mulej. Il-kelma mulej normalment kienet il-mod ta' kif kienu jitraduċu l-isem ta' Alla fl-Antik Testament. Fl-Antik Testament l-isem ta' Alla kien isem li ħadd ma kien il-isnu. B'rispett l-en dan l-isem ta' Alla ħadd ma kien il-isnu. Darba waħda fis-sena kien jitlissem mis-saċerdot. U meta kienu jaqraw it-Testament il-qadim u jiġi taħt għajnejhom l-isem ta' Alla, ma kienux jaqrawh. Kienu jaqraw kelma oħra. Il-kelma l-oħra kienet din, il-mulej. Fi żmien Ġesu din il-kelma mulej l-imperatur ħada mill-Grieku beda juża għalih innifsu. Il-kelma mulej tfisser dak illi huwa fuq kulħadd, dak li jħollu jorbot kollox, dak li huwa is-sovran, mingħajru ħadtu xejn ma jimxi. L-imperatur ġewwa Ruma sejjaħ lilu nnifsu Kirjos mulej u kiteb dan fuq il-muniti. Imma Tomas f'dan il-waqt jiċaħħad lill-imperatur minn dan it-titlu u japplikah biss għal Ġesu. Min issa l-qudiem Tomas qed jgħid fuq imgħand il-ħadd għajl il-Ġesu, imsalla purxu xtat. Għalija f'ħajti iħollu jorbot kollox Ġesu imsalla purxu xtat. Għalija is-sovran waħdini, is-sit tal-ħajja kollha tiegħi huwa Ġesu imsalla purxu xtat. U imbagħad iżid Alla tiegħi. Fi ftit kliem Tomas jistqar illi f'din il-ġrajja ta' dan il-bniedem uman kien hemm preżenti d-divin. Id-divin illi s-sema u l-art ma jesawx, illi ħadd qatt ma rah, ħadd qatt ma ltaqa' miegħu, issa nistgħu nikkontemplawh fil-ġrajja tal-umanità ta' Ġesu ta' Nażaret, imsallab u wirxu xtat. Imma qwa minn hekk iż-żewġ possessivi li juża Tomas, tiegħi, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Fi ftit kliem Tomas qed jgħid jien ma jinqatt aktar mifhum jekk mhux fid-dawl ta' Kristu, il-mulej u Alla tiegħi. Jiena ma jinħatt jekk mhux m'għaddas f'dan il-misteru ta' Ġesu imsalla purxu xtat. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Lil Tomas tista' tifhmu biss, lil Tomas tista' tifhem l-imġiba tiegħu, il-ħajja tiegħu, l-għażliet tiegħu biss jekk inti tqisu fir-rabta tiegħu ma' Ġesu li msalla purxu xtat. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Tomas bħal Pawlu jistqar mhux aktar ngħix imma Kristu jgħix fija. Tomas għal ħaġa kbira ma Ġesu jgħid xi ħaġa ikbar għalina. Qallu Ġesu, emmint għax rajtni. Ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Ġesu jorbot flimkien dawn iż-żewġ verbi, tara u temmen. Aħna kif diġà qed qabel ma kellniex ix-xorti li naraw dan il-pjagi bħal Tomas. Madankollu aħna noqogħdu fuq il-kelma li ġiet moddija lilna minn ta' qabilna. Li ma kelma titlaq minn dak l-ewwel jum tal-ġimgħa ma' s-sebħ filgħodu kmieni. Din il-kelma baqgħet għaddejja minn ġenerazzjoni għall-oħra. Ta' qabilna evanġelizzawna, aħna lqajna dan il-Vanġelu bit-tama li aħna tant aħna konvinti li dan huwa teżor bla prezz imprezzabbli illi ngħadduh ukoll bla mittiefes il-ta' warajna. Ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Aħna verament nkunu ħienja jekk hemm il-darba aħna noqogħdu fuq il-kelma li ġiet moddija lilna. Fl-Iskrittura ħien huwa bis-Alla. Lena l-beatitudni hija prerogattiva ta' Alla. Imma jekk aħna nagħmlu l-att tal-fidi, dan l-att tal-fidi mhux talli ma jumiljax in-natura tagħna l-bnedmin, mhux talli huwa kontrarju għan-natura tagħna l-bnedmin, imma talli
iwassal in-natura umana tagħna fil-milja u l-quċċata tagħha. B'tali mod u maniera li aħna inħossuna daqs li kieku verament din inġarbu l-istess ħajja ta' Alla. Is-salta tal-Vanġelu tagħla kif qedtilkom bl-ewwel konklużjoni li għandna fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Min qed jikteb Ġwanni qiegħed jgħid illi ma kitibx kollox. U dak li kiteb huwa sinjal. Issa tafu intom is-sinjal jgħid ftejt imma jindika ħafna. Anke dak li jikteb San Ġwan fil-Vanġelu tiegħu jgħid mill-inqas imma dak li jikteb dak li jgħid San Ġwan huwa sinjal jindikalna xi ħaġa akbar. Aħna kull darba li naqraw il-Vanġelu iwessalna l-orizzonti tal-ħajja tagħna, jindikalna ħwejjeġ ikbar. Iżda u hawnhekk huwa sabiħ ħafna dak li huwa l-iskop tal-Vanġelu, l-iskop għalfejn il-lejla din hawn, l-iskop għalfejn aħna kull darba għaċċanin niftħu id-dnejna u qalbna smieħ tal-kelma tagħna. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu u l-Messija li ben ta' Alla. Kull darba li aħna nisimgħu il-kelma tisseddaq fina ċ-ċertezza li Ġesu għalkemm huwa skont in-nisel tagħna l-bnedmin imma mhuwiex biss skont in-nisel tagħna l-bnedmin. Huwa l-mibgħut ta' Alla, il-Messija u l-iben ta' Alla. L-umanità tiegħu tirrakkonta id-divinità ta' Alla. U biex bitwemmin tagħkom biex mintom li tagħtuh il-fiduċja tagħkom temnuh tilabu tirriskjaw ħajjitkom fuq u għalih ikolkom il-ħajja f'ismu. Verament aħna jkollna kwalità ta' ħajja li tiġina minn għandu. Illi mhix il-ħajja li tiġina mit-taħbitiet ta' qalbna, mill-qawwa ta' demna, imma tiġina minn din il-fidi tagħna f'Ġesu. Ħanoqogħdu ftit fiskiet u nitolbu lil Mulej biex verament din il-kelma troddilna din il-fidi ħajja illi twassalna biex dejjem u f'kollox ikollna l-fidi f'ismu, il-ħajja f'ismu. Ejjew flimkien nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi żgħażagħtek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti. Oh
il-mulej ma'kom. U iberikkom Alla u jseddaqkom fis-sliem permezz ta' din il-kelma li smajna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amin.